L-elezzjoni ġenerali dominat ħafna mill-ħin fil-laqa tal-grupp parlamentari nazjonalista. Tant li b'mod esklusiv, one.com.mt zvela kif fil-laqa id-diskutew fil-dettal il-bidla fil-distretti elettorali li mistennija jkunem. il iks ikkonfermaw kif din id-diskussjoni nizlet tasel il kap nazjonalista Simon Buzuttil li biex iżom postu jieti webbel il kulħat li l-elezzjoni ġenerali ġeja dal-wat. Fil-fat, fil-laqa għal il-grupp parlamentari li l partit nazjonalista se jibda jikkampanja minn settembru u li l-uċ taħħa sejkunu, Simon Buzuttil. Buzuttil li naritnejn fil-lukanda l-furjana għadda hini jitwal jara l-filmati tal-president Amerikan Obama għal li għet jistenna li kunem kullħat warajħ f il-kampanja. Botta ċara għal battuti u inkwit intern li kienem dan laħħar il messagġ kien ċar: l-elezzjoni li jmiss hija ta' Simon u il-responsabilta iġorrawu, iżda tal-inqas irrit jasal sehemm minajr l-intoppi li sabdan l axar Dan il-messaġġ twassal ukoll qabel il laqa tant li numru ta' deputati ddikjaraw l poċtaħħom tagħhom kap anke jekk id-diskors fl-aħħar seta' kien differenti. Bħal Jason soppardi li fuq Facebook xerret kwotazzjoni fuq il-Kap li ma jismax. Konvent li għandu l ta' fil Dola pots ta' kolħat fil-grupp Simon bħu. Mux għafja, ma' l-komx ta' għamlu. għandu la' pots. Ti u Għandu l-fiduċa. il fiduċa il grup għandu fiduċa sajmin bħu. Il-grupp għandu fiduċa sajmin fiduċa Għandu fiduċa sajmin fiduċa fiduċa Għandu fiduċa Oħrajn ażlu li ma jikommentawx, jew tal-inqas jgħidu li jwieġbu għalihom biss. Bħal pola mifsud bonniċi li għalet li ma tafx jekk ħadd għandux fiduċja fil-kap. 100 fil Għandu l-appoġġ tal-partitarju tal-mija. Jiena fuq nista' nitkellem 100 fil Hemm f'xatt fil-grupp li għandux fiduċ. Konvent li Simon Buzuti għandu l-appoġġ ta' kulħadd fil Għandek l-appoġġ ta' Simon Intant il-kwistjoni tal-elezzjoni ma tkellimx fuqa biss Simon Busuttil izdaw kol dawk liktar ktar Ben Benfenek li t kol kienet l ex tejt li sejir bħaha Simon Busuttil. Jiena naqbel ma Simon Busuttil għaliex u għal-ħijar kap li mux biss jistajkolna ħna imma l-ħijar prim-ministru li Malta jistajkolla. Nies fil-partijt li ma jaqblux mijaq? Taħseb s partitari Konvinz li għandu 100%. Għandu l-fiduċa tijar? 100%. Il-kwistjoni tal-vizas mediċi kienet parti mid diskussjoni unqalat l-aktar għal iġdin i minn katina ta' stejjer negattivi li jrit jimmont tal-partit nazjonalista. Fil-fat intqalli l fuqna fil-għafam u l isforzi biex xorbtu daka l-legat ma Kastilja se jissokta fil jiem li ġejjin. Sahansi tramm minn t il-ġemma li ġejja. Din kienet ukoll l-iskuża għaliex l-grupp tant li l-Partit Nazzjonalista waqt riporter li lid-deputati tiegħu stess, anke jekk ma derux f'burdata li jagħtu kasu. Ir-reporter der jieħu wkoll struzzjonijiet minn Michael Fenekadami ħu beppe il-viċi li fil-laqgħa tal-grupp kellu ħafna għajnejn mixħuta fuqu.